Se jsiru emendi f'ordnijiet ta' sekwestri, ifriżar u konfiska fil-liġijiet ta' ħasil ta' flus, servizzi u swieq finanzjarji. Dan tħabbar f'aġġornament lill-midja mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn qal li dan qed isir wara bosta appelli mill-qorti kostituzzjonali u kriminali. Se jkunu qegħdin nresqu abbozz ta' liġi li tratta diversi reati finanzjarji b'tali mod li nassiguraw li l-ġustizzja tkun waħda effettiva imma tkun ukoll waħda proporzjonali. F'ordni ta' sekwestru se jitnaqqas il-perjodu tal-validità ta' din l-ordni bin-nofs biex issa se jkun hemm terminu wieħed intqal li fost oħrajn se jkun possibbli li tkun varjata u jiġu rilaxxati flus għal għajxin deċenti. Se jkun hemm emenda li tipprovdi li meta ordni ta' sekwestru jaqa' jew jiskadi jiġu notifikati mill-qorti. F'ordni ta' friżar il-prosekuzzjoni trid tiddikjara li ma' proprjetà jew kemm flus għandhom ikunu iffriżati. Jekk ma ssirx id-dikjarazzjoni, l-ordni ta' friżar taqa' fuq rikors tal-imputat u se jkun hemm dritt appell. Introdotta ma' dan fost oħrajn hemm li l-imputat jista' jitlob sa massimu ta' dik li jippaga annwali medja waqt li jista' jagħmel ukoll talba lil qorti biex jibqa' għaddej bin-negozju. Intqal li t-talbiet għal spejjeż rikorrenti jistgħu isiru f'rikors wieħed. Dwar il-konfiska, il-qorti kriminali se tidentifika il-proprjetà assi jew flus li għandhom jiġu ikkonfiskati u se jkun hemm id-dritt tal-appell. Terzi persuni se jkollhom id-dritt joġġezzjonaw għal dan fi żmien 6 xhur. Il-Ministru Attard sostna li l-liġi li hemm bħalissa se tibqa' fis-seħħ għal każi li bdew qabel tidħol fis-seħħ sakemm l-imputat ma jagħmilx rikors biex ikunu applikati il-proċeduri l-ġodda u l-qorti se tiddetermina din it-tranzizzjoni. Il-Kummissarju tal-Liġijiet l-imħallef emeritu Antonio Mizzi spjega li qabel saret din il-liġi saret konsultazzjoni wiesa mal-esperti f'dan il-qasam. Il-Ministru għall-Ġustizzja tenna li dan l-abbozz se jkun ippubblikat it-tlieta u se jitpoġġa għat-tieni qari fil-Parlament.